Jerfad Nubietna, eżibizzjoni tal-ġimgħa mqazza li qed tittella fis-sala San George Preka fil-Knisja l-Qadima tal-Fgura għandha lan li toffri lill-pubbliku esperjenza spiritwali imħalta m'espressjoni artistika brabta ma' devozzjoni li tqanqal riflessjoni profonda dwar il-passjoni ta' Kristu. Din l-eżibizzjoni li fetħet it-tlieta taqqat xogħlijiet ta' artisti varji li jissimbolizzaw id-tbatija, is-sagrifiċċju u t-tama kif rifless fil-misteru tal-Eid. Fost l-artisti parteċipanti hemm James Azzoppardi Goodall u George Louis Villalba Teran li qed jeżebixxu mudelli life-size ta' Kristu u l-ġirajja sat-tislib tiegħu. Magħhom Mark Muscat u Francesc Cattart jeżebixxu diversi pitturi fosthom artifatti metaforiċi li għanqlu meditazzjoni waqt li eżebiti fid-daħla huma bbażati fuq epoki li jmorru lura sas-seklu 19 u jiġdu skulturi bħal dawk Naplitani. Dwar dan spjegalna aħjar il-kuratur Raymond Bezzina. L-iktar li hija popolari għal fatt illi qabel xejn id-daqs tal-wirja, il-wirja mhix żgħira bħalma rajtu. Toffri wkoll sezzjonijiet partikolari għal kull min jiġi jżur din il-wirja. Ġifieri inti jaf ikollok dilettanti ta' dak li huma affarijiet antiki. Għandek min jieħu pjaċir jara x-xogħol fl-ismit jew fil-melħ. Għandek min jieħu pjaċir jara life size, artisti lokali, statwetti f'minjatura ġo knisja. Ġifieri għaw dak ix-xi ħaġa li żgur li ħatolqot lil kull min jiġi iżur din il-wirja. Il-programm mifrux fuq diversi jiem jinkludi ħinijiet differenti biex jiffaċilita żjarat minn kulħadd b'attenzjoni partikolari għal jiem partikolari bħal ħamis ix-xirka, ħadd il-palm u l-ġimgħa l-kbira. Għasek aħna flimkien mal-Kummissjoni Festa Esterna dejjem naraw kif se nirrinnovaw, nżidu fl-attrazzjonijiet li għandna. Minn sena l-oħra nippruvaw inbidlu l-istil tagħna b'xi mod, nżidu dawk l-artefatti li wieħed jistenna li jara. U dik naħseb hija s-sigriet tagħna.